Raġel ta' 60 sena li joqgħod iż-żurri it-tlieta filgħodu ġarrab ġrieħi gravi f'ħabta li seħħet f'Ħalluqa. L-inċident seħħ fis-7:30 ta' filgħodu fi vjan l-avjazzjoni meta seħħet ħabta bejn vettura tal-għamla Hyundai misjuqa minn raġel ta' 61 sena residenti Ħal Safi u mutur tal-għamla kien misjuq mill-vittma. Fil-post is-sejjaħ tim mediku sabiex jassisti u ambulanza ħadet ix-xufier l-isptar għal kura meħtieġa. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li weġġa gravi. Dan huwa t-tielet inċident f'din iż-żona f'temp ta' ġimagħtejn. Mara ta' 30 sena mill-Litwanja weġġet gravi wara li ntlaqtet minn karozza f'Ħal Balzan. Fi stqarrija l-pulizija qalu li l-inċident seħħ it-tnejn fi 8:15 fil-għaxija fi triq id-Mejda. Il-karozza kienet tinstaq minn raġel ta' 38 sena minn Ħal Balzan stess. Il-mara li hija residenti Ħattart ingħatat l-ewwel għajnuna u ttieħdet l-isptar Mater Dei fejn hemmhekk ġiet iċċertifikata li sofri ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija fuq dawn iż-żewġ inċidenti għadhom għaddejjin.